Sena wara li daħlet fis-seħħ riforma fl-użu tal-caravans u l-campers fil-lokalitajiet matul ix-xhur bejn Ġunju u Settembru, id-Dipartiment tal-Gvern Lokali rfina b'avviż legali ir-regolamenti f'dan ir-rigward. Ma' TVM News id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Gvern Lokali, Emil Vassallo, qal li l-ewwel bidla titratta l-permess li min se jpoġġi karavan jew camper kien mitlub li jikseb mingħand il-Kunsill Lokali tal-post. Li għandhom il-caravans bażikament minflok ħajtolbu permess ħajinnotifikaw li ħajkunu qed jużaw il-caravan se jħallsu xorta il-miżata dovuta u m'hemmx għalfejn jistennew il-permess tal-Kunsill għax awtomatikament la darba jkunu innotifikaw u ħallsu l-miżata jinħarġilhom il-permess li għandhom juru fuq il-caravan tagħhom meta jkunu parkeġġati fil-postijiet diversi. In-notifika ser tibqa' valida għal mhux aktar minn 7 ijiem u ssir permezz ta' applikazzjoni online mad-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Is-Sur Vassallo qal li minkejja ġiet simplifikata, din il-proċedura ser tibqa' deterrent kontra min jabbuża billi jikkapparra għal tul mhux raġonevoli spazji pubbliċi. Ser tibqa' wkoll l-istess il-miżata li trid titħallas €5 kuljum li tingħata lill-Kunsill Lokali tal-Post. Iżda tħabbar roħsa għall-anzjani li għandhom karavan jew camper. Fejn qabel kien hemm miżata waħda li hija l-istess għal kulħadd xogħol ta' €5 kuljum, din il-miżata issa għandek miżata ġdida li minflok il-€5 għal dawk li għandhom il-fuq minn 60 sena hija biss ta' 50 ċenteżmu kuljum. Ir-regolamenti dwar it-tqejjid temporanju ta' caravans u campers tfasslu bil-ħsieb li jiġu indirizzati abbużi li kien hemm u biex jintlaħaq bilanċ aħjar bejn it-tgawdija ta' din l-attività u l-interess pubbliku.